Fi service li miss immorru l-melliħa u nitkellmu ma' tfal mużiċisti żgħar u nsaqsuhom għaliex tajru jitgħallmu l-mużika. Disajn tifelu tifla li jitgħallmu jduqqu xi strument mużikali fiħdan laqda korali u orkestrali Marija Bambina fil-Mellieħa. Iħossu li f'din laqda qed jingħataw opportunità ferm aktar wiesa' minn dik biss li jitgħallmu strument. Ġijaw għax once li ġib il-grades jagħtuk l-opportunità li jduqq f'orkestra, issa anke li ġib grade 4 ħankun nista' ndoqq mal-orkestra tal-kbar ukoll. U hija opportunità sabiħa li tkun tista' ddoqq m'orkestra fejn tisma' strumenti oħra biex taqgħod melodija. Sibt atmosfera tajba ħafna, kienu warm ħafna n-nies, teachers mill-aqwa. Kuraġġ li nitgħallem iktar u nsir iktar indoqna fil-violin. Nax il-għallim mejjuna minn professjonisti barranin joffru l-aqwa tagħlim mużikali lill-istudenti, mhux biss fuq livell individwali, iżda anke parti minn orkestra. Għanna bażikament għanna serje ta' courses ta' strumenti differenti. Barra minn hekk n'organizzaw l-om group sessions, għanna nsejħu l-om l-orkestra ta' żgħar fejn fija jitgħallmu barra li jitgħallmu jduqqu flimkien, jitgħallmu wkoll direzzjoni. U hekk flimkien permezz tal-kor ukoll itellgħu programmi differenti matul is-sena. Laqda korali u orkestrali fil-Mellieħa ilha mwaqfa mill-1947. F'dan l-aħħar snin daħlet għal proġett li jiswa eluf ta' euro fejn żewġ tidjan antiki kienu rinnovati biex fihom jingħataw il-lezzjonijiet tal-mużika, isiru l-provi għal kunċerti. U l-parti ta' fuq tintuża bħala residenza l-għallima barranin li jiġu Malta biex jollu l-livell tal-istudenti. Il-President tal-għaqda Joseph De Bono għal il-volontarjat u għal-mutur wara dan il-proġett. Inna 3 snin u 3 xhur għaddejn f'dan il-proġett, waqajna l-post l-antik u issa irġajna bnejnieh mill-ġdid. Ħafna xogħol mill-volontarjat u li huma membri minn tagħna stess hawnhekk. Il-President qal li laqda rċivita għajnuna finanzjarja minant il-Gvern fil-waqt li fondi oħra nġabru minant il-membri u r-residenti mill-ħin li jaraw f'laqda opportunità fejn il-mużiċisti l-ġodda jisibu bennina biex jikomplu jkatru t-talenti tagħhom.